Għall-Knisja Maltija it-tfal huma fiċ-ċentru tal-ħidma tagħha, mhux biss f'dak li għandu x'jaqsam ma' tagħlim, imma wkoll f'dak li għandu x'jaqsam ma' parteċipazzjoni attiva li jagħmel il-Knisja Maltija waħda ħajja. Il-Kummissjoni Djoċeżana Tfal fih dan il-Knisja Maltija għandha dan bħala lan ewlieni tagħha, dak li tisma' l-vuċi tat-tfal u twassal l-opinjonijiet tagħhom dwar x'jista' jagħmel il-Knisja aħjar u aktar viċin tal-poplu. Din il-Kummissjoni hija magħmula minn tfal ġejjin mill-parroċċi kollha ta' Malta u li ta' spiss jiltaqgħu biex jiddiskutu dak li jixtiequ jaraw aħjar, saħansitra mal-Arċisqof Charles J. Scicluna nnifsu. Nhar is-Sibt li ġej però dan l-invit se jkun miftuħ għat-tfal ta' Malta kollha, invit għal attività organizzata apposta għalihom fil-Kottonera. Il-Kummissjoni Djoċeżana Tfal ħasbet biex din is-sena torganizza treasure hunt madwar it-tliet bliet, l-Isla, Bormla u l-Birgu. It-tema magħżula hija Finding All You Need in Jesus. It-tfal kollha huma mistiedna biex fid-9 ta' filgħodu jinġabru fil-Bażilika tal-Isla għal quddiesa flimkien mal-Arċisqof u wara tibda treasure hunt. Din tintemm għal ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar fil-Knisja tal-Kalkara fejn l-itfal hemm jistennewhom bosta sorpriżi. Għal din l-attività it-tfal huma mħeġġa jingħaqdu f'timijiet b'superviżjoni minn adulti. Din it-treasure hunt se tieħu l-itfal fl-aktar irkejjen u toroq storiċi ta' pajjiżna u allura apparti li hija attività ta' divertiment, hija attività li se tressaq l-itfal qrib il-kultura u l-istorja rikka ta' pajjiżna. Dawk li jixtiequ jattendu huma mitluba jibagħtu email bin-numru ta' parteċipanti kemm tfal u kemm adulti fuq info.kdt@maltadiocese.org.